Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 9 ta' April, il-5 jum tal-ottava tal-Għid. Nilqakom għal qudiesa r-Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Ġesu, inti dejjem preżenti, lejl u nar, u madankollu ħafna drabi jiena nonqos milli narak u nadurak. Għajni nsir konxju tal-preżenza tiegħek f'ħajti u li narfek ukoll f'ħuti li inti tlaqqani magħhom. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bil-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox intrid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-patt li bih rġajt ħabbibtna miegħek. Għatina li nixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Matub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Sadduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixxandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk middew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien sar diġà fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emnu u l-att tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada il-kapijiet tagħhom u xjuħu l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm manna l-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: Intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan? Pietru mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan fiq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Dini il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni
għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tjiba tiegħu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-ġebra li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina r-risq. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, iberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħira mill-vittma tal-għejt, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdinna Marija, ħabbrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa illi żar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Marru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemnu li llum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija, derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u li Zebedew tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien u xmun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu, ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom, għandkom x'tieklu ħbieb. Le, weġbuh. Qalilhom, wadbu x-xibka naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma ferħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan. Għalhekk xmun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntefa' il-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux inbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss resqu bid-dajsa jkaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu, nowlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu.
Imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih, int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Sejjer nistat. Hekk qal Xmun Pietru lil sħabu kienu 6 oħra mid-dixxipli ta' Ġesu u dawn qalulu niġu miegħek. Meta Pietru jgħid sejjer nistat, qisu qed jgħid se mmur lura għall-ħajja ta' qabel ma sejjaħ li Ġesu. Il-ħajja ta' sajjiet. Flok, kif kien qallu Ġesu li jagħmlu sajjiet tal-bnedmin, ikompli bil-ħajja ta' sajjiet jaqbad il-ħut. Kien għalhekk għalihom diżappuntanti li jagħmlu lejl sħiħ u ma qabdu xejn. Dawn li kienu jifhmu fis-sajt imma dikinhar dak il-lejl anzi ma rnexxilhomx jaqbdu ħut. U għalhekk meta resqu lejn ix-xatt u jaraw dal-bniedem li jidħol f'diskursata magħhom u jgħidilhom watbu x-xibka naħa tal-lemin u ssibu taqbdu ħut. Dana naħseb li għaddilhom minn moħħu jifhem iktar minna, imma ishom qalbhom ħebbrithom u għamlu kif qalilhom dan. U l-Vanġelu jgħid qabdu tant ħut 153 ħuta kbira li x-xibka kważi ma setgħetx tesa' dal-ħut kollu. Kienet din il-bidla kbira minn xejn għal ħafna illi urietom min kien dal-bniedem. Wieħed mid-dixxipli qal il-mulej dan, il-mulej, għax raw li l-kelma tiegħu kienet kelma li tibdel din is-sitwazzjoni tagħhom. Kif kellhom esperjenza ta' Ġesu għal diversi drabi qabel il-mewt tiegħu, qabel ma miet Ġesu. Huma kienu jafu xi fisser li Ġesu jgħid kelma u s-sitwazzjoni tinbidel. U f'dal każ kellhom din l-esperjenza wkoll. L-esperjenza ta' dak li kienu jitolbu min jaf kemm il-darba fis-Salm, jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu il-bennejja. Għal xejn ħafna sforzi jekk il-mulej ma jkunx hu li qiegħed hemm preżenti. U għalhekk din il-ġrajja turina b'mod sabiħ il-preżenza ta' Ġesu ħaj u d-differenza illi tagħmel. Ġesu huwa dak illi l-ewwel qed juri mħabba kbira lejn id-dixxipli tiegħu li hu kien għażel li kienu telquh kważi kollha ħarbu u jmur ifittixhom hu. Imur ifittixhom hu biex ikun ta' appoġġ għalihom. Mbagħad l-għajnuna tiegħu bl-għajnuna tiegħu dawn jirnexxielhom fejn waħedhom ma rnexxielhomx. Il-kelma tiegħu ta' Ġesu hija dik li tibdel sitwazzjoni ta' problema jew ta' diffikultà f'opportunità. U l-kelma tiegħu hija dejjem dik li ġġib l-abbundanza, frott b'abbundanza, bis-saħħa tiegħu. Kif jgħid Pietru mbagħad il-quddiem meta jirċievi l-Ispirtu Santu bħalma rajnieh fl-Atti tal-Apostli, jgħidilhom dan li qed iseħħ, dan li qed nagħmlu mhux bil-qawwa tagħna jew ħax aħna tajbin bit-tjubija tagħna, imma bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. Dan huwa messaġġ sabiħ ħafna għall-ħajja tagħna
il-preżenza ta' Ġesu, il-kelma tiegħu tagħmel id-differenza kbira f'ħajjitna. Aħna kultant naħdmu ħafna, nagħmlu ħafna sforzi għal affarijiet tajbin bħal dawk li ħarġu jistadu. Imma kultant naraw li l-isforzi tagħna ma jħallux frott. Imma jekk aħna inqedu l-fiduċja tagħna fil-mulej ħaj u fil-kelma tiegħu u jgħinna biex l-isforzi tagħna iħallu l-frott. Ma jfissirx li aħna ma rridux nitħabtu, dawn id-disċipli għamlu l-sħiħ jitħabtu, mbagħad kellhom jerġgħu jitfgħu x-xibka fuq il-naħa tal-lemmin u jerġgħu jitħabtu biex jiġibu dawk il-ħut. Imma ikun taħbit fid-direzzjoni li tagħtina l-kelma tal-mulej. Nitolbuh illum din il-quddiesa, din il-grazzja lilu u li huwa kif smajna fil-kelma talla il-ġebla li warbu il-bennija li saret il-ġebla tax-xewka, nitolbuh li aħna jkun dejjem fiduċja sħiħa fil-kelma tiegħu, fil-preżenza tiegħu f'ħajjitna d-differenza li tagħmel u li aħna l-isforzi tagħna nqedwhom fid-direzzjoni li tagħtina l-kelma tiegħu għax huwa bekk illi iħallu frott u frott bl-abbundanza. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna jkollna dejjem fiduċja fil-kelma tiegħek, fil-preżenza tiegħek f'ħajjitna li ġġib id-differenza kbira nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fl-isptarijiet fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, speċjalment ukoll għal dawk li qegħdin f'qagħda kritika nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal koppja li l-lum qed jiċċelebraw is-60 sena anniversarju miż-żwieġ tagħhom u anki koppji oħra li jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ biex inti mulej tħarishom dejjem tgħinhom jgħixu din il-vokazzjoni li għaliha sejjaħtilhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqahom fih danek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk biex inkomplu nieħdu l-miżuri, nsegwu l-miżuri neċessarji għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Wettaq mulej l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom
Amma li ninħallu minn kull irbit tal-art u nintlew b'xewqat tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Irfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzom Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla dan li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejh nagħtihek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex daw kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Nroddu ħar lill-Alla.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana jina waqaf maħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għarina b'daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kull jum għatina l-lum għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarizza minn nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Konsidraw fit-tielet missieru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarizza minn nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' missieru tal-glorja meta sitna Marija ġiet intela s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik jisma' tartana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubiet ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Glorja, meta sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħadd jarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik jisma' tartana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarista minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Li l kinajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li l nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan t-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek.
u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum affrinna b'nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina ddaħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. F'kim mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Enna lina. Ibben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu Qaddis Alla. Enna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Għatlilna għaddijat lijek mulejana nitolbuk li għawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost siqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek għall-afdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnien u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu.
Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem għal dan il-mument ta' talb. Qabel intemmu din ix-xandira ninfurmawkom li wieħed jista' jakkwista l-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nkomplu nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Grazzi u nsellmilkom.